Il-partit laburista ta' Roberta Bela et jazzel li edwar se jamel b'Konrad Mitzi u jgħdan dan u dux membru tesserat tal-partit jowle. Konferma ta' dan iskit li jtarrax u għaslet kol għara li tmexxija tal-partit irċaviet mis-soqsi edwar dan mil-gazzetta d ta Independent on Sunday li jizda ba' għaw mux fil-fat il-gazzetta staqsiet jekk l-eks ministru u eks deputat Mexej għadux meqjus bħala membru tesserat tal-Partit Laburista u jekk iva u sejt keċċa fid-dawl tal-involvimentijaw f'diversi kontratti skandalużi meta kien ministru. Konrad Mitzik inqrib ħafna tal-Exprim Ministru Joseph Muscat li fl-2019 inata t-titlu tal-aktar politiku korrot fil-dinja. Marizenja ta' Muscat mitzi appoġġa bi sħiħ Roberta Bela fil-ġlida għal leadership laburista. Bli konoxximent għal din lajnuna, Abela jidher li jinsab bideħ marbutin u ma jistax passi fil-konfront tal-eks deputat Mexxej Laburista. Fil-fatt id-deputati tal-Gvern fil-Kumitat Parlamentari għal kontijiet pubbliċi qed jagħmlu minn kollox biex jiddefenduh f'kull ċirkostanza possibbli dan meta kon redmizzi għazil li jaxli erba ġemat mill-ħidma ta' dan il-Komitat Parlamentari billi jaxrab mill-li jiexet dwar il-kontrat skandalus tal elektrogas Wara erba ġemat sissa uza zew seduti biex jgħamil diskors partijan u mim li tajir fosloħrajn l kontra l-ex-Prim-Ministru Lorenz Gonzi u dim daw l-axar zviluppi il-partit laburista ta' Roberta Bela jinsab taħt pressjoni biex iqeċi għal kollox l Konrad Mitzi fostom anke minn membru tas s-serat. Madan kollu u kif indikat minn dimol Independent on Sunday, it laburista it diffiċ li tiħu dan il-pass, tant li baqat ma' direttament jekk l-ex-deputat mexij għadux membru tas jew jekk u sejt